Il-Prim-Ministru Robert Tabela ħabbar numru ta' ġodda fil-Kabinet tal-Ministri l ewwel darba li il-proċess f'din il legislatura li bdiet wara l-elezzjoni f'Marzu 2022 fistqarja mill-uffiċu tal-Prem-ministru s-sibt fil-axija jina id-detali tal-ħatrit il-ġodda. Ek kif Chris Fern se jkun il ta' Malta għal-kariga ta' Kommissarju Ewropew aktar tart din is sena elezzjoniet elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fiċxul li ġejn sejb għajservi fil-gvern kem fl rwol ta' deputat Preministru ministru u kif ukoll bħala ministru għal-Fondi Ewropej id-dialogu soċjali u l-protezzjoni tal-konsumatur. NDL-lul se jkun segretarju parlamentari għal-dialogu soċjali fl-offiċu ta' deputat prim-ministru. Ġoet jena bela se jkun ministru għas-saxħa u l-anzjanita attiva. waqt li Melkin Pol Aġusgalja se jkun segretarju parlamentari għall-anzjanita attiva. Jonathan Attart se jkun ministru għal-ġustizja u r-reforma fil-settur tal-kostruzzjoni. Chris Bonnet se jkun ministru għal-trasport l-infrastruttura u x xolijiet pubbliċi. Omar Farruġa se jkun segretarju parlamentari għal-xolijiet publiċi. Clint Camilleri se jkun ministru għal-Awdex u l-Pjanar. Mirjam Dalli se tkun ministru għal-Ambjent, l-Enerġija u Reġenerazzjoni tal-Port il-Gbir. Silvio Xkembri se jkun ministru għal-Ekonomija, l-Intrapriza u Proġetti Strategiċi. Kejtin Bartolo se jkun ministru għal-Turizmu u l-Indafa pubblika. Glenn Bedingfield se jkun segretario parlamentari għal-Indafa pubblika. Stefan Zilinzo Pardi se jkun ministru għal-Artijiet u l-Implementazzjoni tal programm Elettorali.